L-inkjesta Vitals preżentat prova jiswed fuq l-ambjat ta' kif għaddew eluf ta' euro għand l-eks Prim Ministru Joseph Muscat dan hekk kif matul is-sena 2020 huwa tħallas 15,000 euro kull xahar għal konsulenza li ma konsulenza tal il-kumpanija INKJESTA u li Muscat stess qatt ma ċaħat. Skont it-tabella pubblikata fl-inkjesta Joseph Muscat ingħata pagamenti ta' 15,000 euro bejn ix-xhur ta' Marzu u Ġunju tal-2020 ftit wara li kellu jitlaq minn Kastilja. Fl-inkjesta wkoll is-semmit email deskritta bħala evidenza ferm saħħitha illi turi l-intenzjoni li jiġu frodati numru ta' uffiċjali pubbliċi. Il-korrispondenza li għaddiet fil-11 ta' Wissu tal-2019 bejn il-kap eżekuttiv ta' Steward Healthcare Armin Ernst u Chief Financial Officer ta' Steward International Miroslav Bojanov turi li ddaħħal fis-seħħ consulting agreement u li tiegħu kellu joħroġ pagament ta' 100,000 euro fix-xahar. L-investigaturi tal-inkjesta qalu li dan l-agreement x'aktar sar sabiex jifrodaw lill-Gvern Malti hekk kif il-flus kienu tħallsuhom Steward lill-INKJESTA fi kliem sempliċi flus mit-taxxi tagħna. 16 il-ġurnata wara din l-email, Konrad Mizzi kien iffirma ftehim fejn il-kumpanija Steward kellha tingħata 100 miljun euro jekk il-kuntratt jiġi annullat mill-qorti. Dan fil-waqt li l-Awditur Ġenerali skopra dan l-istess ftehim qatt ma ntwera lill-Kabinet bħalma ġara fuq numru ta' dokumenti oħra. Jidher li l-pagamenti minn Steward Healthcare dew jingħataw minn Settembru tal-2019 u kienu jammontaw għal 125,000 euro fix-xahar bl-aħħar pagament imbagħad ingħata f'Mejju tal-2020 u allura dan ifisser li Steward ħalset lill-INKJESTA ftit aktar minn miljun euro brabta ma' dan il-consulting agreement. Dawn il-flus huma ferm sinifikanti hekk kif Joseph Muscat beda jirċievi pagamenti meta rriżenja minn Prim Ministru f'Jannar tal-2020 fil-perjodu meta kienu għaddejjin dawn il-ħlasijiet ta' 125,000 euro. Intant l-inkjesta tajt ukoll li kemm Kiċ Kembri kif ukoll Konrad Mizzi kellu ftehim ta' konsulenza apparti mal-istess INKJESTA.